Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Dacia Malta, KFC, Majoka Spas, Aromi Divini, Valletta Glass, We Are Water, Positive Parenting Malta. Epic events are happening in the world. Old hits get remastered. Still, you stick with the classics. Your Zinger. This is KFC Epic Craving. Il-mistida li jmiss fuq kellimni illum għanna li Ray Attard. Hello Ray! Kif aħna? Jena right, int? Hoħsi biex l-ewwel podcast jgħida. Mela, jena vera onorata u fil-fatt meta it-tim ek sibna fik, kuġi jismek, għattilom isma, għaxina ovvjament niġi niltaqa mal-guests u hekk, u dejjem ikolli xi naqra informazzjoni minn hemmuna, u speċjalment Emilek ikun jaf xi naqra affarijiet. Għatlu Emil, x'nafu fuq Ray u hekk? Ma tantx. Ma tantx, apparti ovvjament l-affarijiet li jafhom kulħadd li nafu fuq. Jiġifieri forsi llum insiru nafuk naqra aħjar. Il-ħajja privata tiegħi isni nżomma privata, jenu. Għalfejn, għazin raġunijiet ma ovvi. Affarijiet tiegħi, dawk tiegħi, isek marrid il-ħadd, mhux ma jrid il-ħadd ikun jaf bihom, ta' ma isni mhux ċismu għan-nies dawk, xi ħaġa personali. Ndom xaqsmu, l-ħajja soċjali tiegħi u hekk korrejt. Personali isni ma tantx naqsam. Forsi kun jgħid la darba poġġejt wiċċek hemmhekk u inna nafuk tina xi ħaġa żgħira dwarek tipo. Insomma tajk min jafni, jafu kif jien minn fejn jien. Inħobb ngħid li jien mill-Isla. Jien mill-Isla ħema, u jgħidu ma tidirx. Għalfej. Mela mill-Isla jidru qabel, illum ma diex, qabel kien hemm naqra tabuli minnu il-kottonera minna ħat tal-port u mal-ħamalli għani. Taf li di għali li Ivan tal-Winter Mood? Daka fl-istess triq joqnoqdu għanninu. Taf li għali li l-istess? Qabel meta konna żgħar aħna kienet isek mill-Isla, isek jinġibdu. Illum ma diex. Illum sirna kottonera sar sot after issa. Għax għadu isu kif kien qabel għan niftehmu. Jien niftakar darba meta it-tifla l-kbira tiegħi Vanessa kon ħandaħħala skola privata, ġifieri tas-sorijiet kienet. Meta raw l-indirizz li mill-Isla ishom inġibdu lura. Għet. Issa fl-eżamijiet kienet tajba ħafna ma ishom xorta inġibdu lura. Kien hemm naqra mill-Isla dawk ikunu. Imma issa ma diex insomma. Meta kon żgħir, Ray, kont differenti, x'kienu l-aspirazzjonijiet tiegħek? Kif kienet il-familja tiegħek hekk bil-mammi, bid-daddy, ħutek? Konna aħna tliet subien u tifla erba' ħwa. Ommi mietet imma ta' 46. Żgħira. U jien il-kbir. Kontu għedin tistennew, ġifiri li ħadħallikom. Konna jenu missieri nafu, għax ħuti kienu iżgħar. Ġifiri inti kemm hemm żmien bejnek u bejn? Ara, jiena il-kbir u ta' warajja għandu 5 snin iżgħar minni, mbagħad 3 snin iżgħar minni u oħti 15-il sena iżgħar minni. Kemm kellha żmien oħtok? Ġifieri oħti kellha 7. Meta mietet il-mami. U l-mami kienet marida? Kienet ilha marida minn kważi minn meta twildet hi. Meta twildet iż-żgħira u ġewlin. Kellha barxa fl-istonk u mbagħad tisserja l-ħaġa kienet tibża mill-isptar ommi ma rridet qatt mill-isptar u spiċċa kellha cancer insomma u ġifieri komplikazzjonijiet kbar u damet 7 snin. Għax ikun ħanajdlek għamilt 7 snin inti tara l-mamijek għax inti kont tal-età li taraf. U missieri qisu miegħek se taqsam għax l-oħrajn kienu għadhom 13 kellhom għadhom żgħar. U kont għadek żgħir intu kollu. Żgur. Għax jekk għamlet 7 snin u inti mietet meta kellek 21, kont għadek teenager. U jien kelli 15 meta twildet oħti, ġifieri minn hemm bdiet isa. Għax kif ġiet id-dar niftakar bdiet it-tella d-demm reġa' ħadu għall-isptar u komplikazzjonijiet.
Kifex tom inti dak il-fatt li inti kellek iġġor ir-responsabilità li taf u sek taħbi. Missieri kien wieħed minn daw li inkwieta u baqgħek dejjem, ġifieri dejjem ma dax wiċċ ġratin qed fuq wiċċu hekk. Isni anke llum meta kbirna mhux illum għax issa missieri ma jagħtu ukoll. Jekk hemm problema fil-familja li jgħidu, ma kinux jgħidu l-missieri, naħbuha minn missieri, għax missieri jibgħu bi kbar u Ara isni il-danjen, mhux missier ħuti ta' ma isni meta jkun hemm xi ħaġa jenqax intop rej. Għax jiena isni ħodhom l-affejt tagħti di l-enerġija li inti hekk tista' tafda fik, tista' tgħin. Jien speċi ta' tranquill ħanejdu hekk pożittiv u dejjem nipprova l-affarijiet nikkalmuhom u le issa jansibu mod kif nagħmlu taf kif. Ġifieri dejjem hekk kien il ħaġa. Meta mietet ommi oħti kellha 7 kif qedlek. Jiena kont għadni kif niżżewweġ. Għax iżżewweġ rid nilħaq ommi biex tkun fit-tix tiegħi. Vera? Ukoll kienet parti mill-fatt li għaġġilna naqra. U oħti mbagħad issa trabbit. Irnexxiela tiġi l-mami. Iva. Irnexxiela. Għax mbagħad mietet ftit wara. Tix kien f'Settembru mietet f'Februari. Irnexxielna. Uħti speċi trabbit miegħi. Żgħira, issa miegħi missieri kienu mor ix-xogħol. U kellna tzija noħt il-mami, tzija Ġiża, Selmela jekk qed tismana, għadha ħajja. Li hija superjuna tal-musew, niftehmu kienet ċebba ġifieri uħti kienet tkun magħha miegħi u missieri skont meta għax għandi tendenza nifel. Allora trabbit hekk, iżda meta kibret ġiet isa bejt tifla oħti. Fimt oħti. Mbagħad kelli żewġ bniet jien, Vanessa u Kimberly. Li għandek bokka bihom? Għandi bokka kbira bihom. 3 snin bejniet, jisom trabbew flimkien. Tfal jien isni kif warrab kollox. Anki meta kien hemm Parents Day u Prize Day u hekk. U kont għadek żgħir inti wkoll meta kellek it-tfal? 24 u 27. Meta kellha 24 kellna Vanessa. U kemm għandek żmien issa? Issa jiena dejjem nikdeb. Għalhekk sassejt. Mhux għax importanti għax naf. Imma naf li inti dejjem tikdeb. Ma dejjem naħbi. Kemm għandek żmien ġifieri? 58. Żgur. Qed nikdeb. Għalfejn tikdeb. Issa ma nafx għax sadiġiet hekk kienet bdiet mill-palk, għax il-palk dejtu tard. Ok. Ġifieri meta kelli isni 31 bdejt palk bis-serjetà. U l-għara kienu kolli żgħar. Allura jiena kont ngħid naqqas ta' mhux ngħidulhom biex ma nħossniex hekk. Kbir dejhom. Allura baqgħet hekk. U t-tfal nġelhom inħaqsu wkoll. Għax se jikbru dawk. Għax inkella jikxfuku. Għarru kaza ta' 36 sa tagħlaq int ngħidha. Aħbi neħi, ejja. Ġifieri n-nies bħalissa jgħidu mela t-tifla għandha 36 u l-oħra iżgħar. Mela għalinna li kellu 24 mela bħalissa din jaħdmu l-mazz. Le għandi iktar, propja ngħid il-verità miegħek, sajjeb. Ma kulħadd. 63. Ma God bless you. Għarru ma 63 ħafna. Le, ma veru ma tidirx. Prova nżomm. Ifim li għandi l-mara dajen żgħira jien. Għaddi żgħar minni, u taħdem fil-prodotti ta' żbuħija u hekk. Allura għamilt minn dak u jiena traskurat ħafna f'dan l-affarijiet. U tagħmel creams. Ma nagħmilx imma ġerni, nagħmel. Għamilt minn dak tgħidli. U tagħmilli fil-komodina u fej sink, ġifieri kullum kienu kolli m'għandi skuża. Mhux jaħrablek u għamilt għaxi għandha il-rutin tagħha. Mhux hekk. Ġifieri tagħmel l-affarijiet dejjem u jiena isni u hija sa malada. It-tfal. It-tfal trabbew kif qedlek jiena kont minn production għal production għaddej. Ġifieri meta it-tfal kienu għadek jitfarfru, allura dejjem ma konx narhom, allura dejjem inġorhom miegħi nipprova. Ġifieri ftakar meta konna nagħmlu l-One Star Hotel, issa l-ewwel production kbira li kont fiha jien. Konna nibdew filming isum il-5 u nofs għamlu sal-11. Mmur id-dar insibhom reqdin. Allora kont inġorhom miegħi.
tnej ġemlu l-homework hemm u hemm kien hemm is-sodot ġifieri jorqdu kollox fis-set ta' Vanessa. U Vanessa l-kbira kienet dik tip li teħles il-homework kollox. Żgħira kemm kienet dejjem issa taf kif issa nagħmlu għamel homework kemm għandi laċ, għandi l-ġuħ. Waqallapes. Waqallapes. Ma sibniex il-ktieb. Dejjem issa tkarkar. Tasal xorta ta' ġifieri għax Alla jbirek illum. Waslet ħafna. Engineer / electrician. Terġa' ġifieri. Wow. Waslet ġifieri xorta. Kulħadd għandu il-ways tiegħu. Vera. Imma Vanessa kienet tkun teħles il-homework biex imbagħad toqgħod tiġi miegħi hemmhekk filming kienet iżżomm il-continuity, dak iż-żmien kellna logging, konna għandna bil-bita li kien kollok minn numri 0, 0, 2 u kienet iżżomm il-continuity. Dejjem interessat ruħek. U issa video editor. Fil-fatt. Video editor, virila, u tagħmel ħafna xogħol għalina wkoll, għal Dajen, għal ħanut u filmings u editings u ġifieri u l-oħra żgħir engineer. Fil-fatt inti tħobb tajt li tnejn ħadu parti minnek. Hekk inħobb ngħid jien, ġifieri kemm vera ma nafx għax jiena s-sena tiegħi engineering. Barra television kont qabel għax issa m'għadix. Ġifieri kelli workshop, kont naħdem ma' kumpanija il-Prowzan is-salqet ġifieri. Għamilt 25 sena naħdem Prowzan, kelli l-workshop hemmhekk kont nirranġa l-magni u nipprova nimprovja insomma, dejjem fuq engineering kont jien. Missieri kien hekk, missieri kien jagħmel kollox, isna taf kif trabbejna hekk aħna. Isek minn missierek għalik. U inti issa. Issa ma pereżempju tfal ukoll ġifieri Kim tagħmel kollox ukoll. Vanessa iktar isa lady like, mhux għax l-oħra li għax l-oħra ukoll hekk, imma tinqala tagħmel linjam, electrician jiġifieri tagħmel id-dawl, taħdem għalija mhux għan-nies ġifieri, ġifieri. Tagħmel kollox. Vanessa mbagħad tagħmel editing u hekk u Vanessa għandha time management tal-bliħ tajjeb ġifieri. Tlaħaq ma' kollox. Ġifieri waħda tkarkar naqra. Imma l-oħra. Baqgħet tkarkar ġifieri. Imma le ħafna ħjar, imma issa fimni fid-dinja ġiet fid-dinja tal-kbar, taf kif? U inti nannu wkoll. Nannu mela Vanessa għandha tifel Antwan, in-ninu ngħidlu jien. Għandu 13 ġifieri kbir. Kif kienet id-differenza hekk meta sirt nannu? Kienet issa naqrek, taf kif issa unreal naqra, imma sabiħa ħafna. Taf kif isek it-tifla kellha tifel xi ħaġa sabiħa ħafna. Lissa dal-aħħar żmien nqattaw flimkien ukoll jiġi miegħi l-workshop u naħdmu kolli bżonn xi ħaġa li niġi nannu iwa. U jiġi u ntih jaħdem jien u jaqta u jisammar u hekk biex isek naddija is-sena li mbagħad hemm it-tifel ta' Dajen li it-tifel ta' Dajen li ġie isu t-tifel tiegħi wkoll issa Tris Perit ġifieri. Ma kenniex problema ta' edukazzjoni, aħna kollha ishom bravi tfal. Wkoll hija fil-fatt imitti dej ħafna speċi ta' u mhux kellu l-post, tara l-post, tara mmorru l-post tiegħu u taf kif nagħmlu hekk, allura. Isek ħajtek kollha inti hekk orrajt ta' 21, imma qisi qed nara li qisu dejjem kont meta mietet il-mama isek sirt il-papa ta' ħutek. 3 snin wara kellek żewġ titfal tiegħek. U mbagħad iltqajt ma' Dajan kellha t-tifel iso kif jitfarfru tiegħek hemm it-tifel liħor. U issu kif tfarfar dak, issa sirt nannu u sa tfarfar. Ġifieri hekk isek dejjem. Kellek din il-father figure. Iva, meta kont żgħir żagħżugħ ma ġifieri inħossni mhux ma gawdejx għax gawdejt bl-istil tiegħi. Biss meta nkun man-nies ta' tamparna u meta nkun tal-klassi li jitkellmu qabel konna mmorru hemm u jsemmu daw il-clubs. Jiena lija xejn. Baħ, m'għandix idea x'kienu daw jiena qatt ma mort. Qatt ma kelli żmien immur. Dan night clubs u kienu morru discos u kienu morru Witeline dak iż-żmien u paċi jiena lija
Jibdew semmu Stones u Eżgur. fejn huma. Kont immurjen. M'għandix idea, eżatt, jibdew jisemmu taf kif ta' ħafna clubs ta' qabel. U Styx u. U Styx, xej, zero, qatt ma mort jien. Taħseb hekk u tajt li. Imma fimni. Imma llum il-ġurnata it-tfal isom kbar. Ġifieri kum ma bdejtx kmieni ma lħaqthomx daqshekk. U għawdejthom ħafna iktar it-tfal. Issa saru ishom mhux it-tfal. Ħbieb. Ħbieb għax niltaqgħu ħafna close, vera close. Allora isni ngħid all right, batejt. U iva. Ma gawdejtx ħadd ieħor biss. Qed ingawdi llum ta' għax it-tfal ngawdihom ħafna iktar u nista' nitkellem magħhom u mhux bħala tfal ishom bħala kbar adulti. Aħna bdejna l-intervista u għadna li inti persuna privata to a certain point. Fil-fatt, inti lanqas Facebook ma għandek. Ħejtu 14 sena ilu. Jinsaqsejtek ma għalfejn? Jiena, meta beda Facebook ta' kif kulħadd, jiena bdejt ngħid imma dan qed naħli l-ħina u jien rid noqgħod nara u tikklikkja u tagħmel like il-dik u l-ieħor u da. Kont naħli ħafna ħin. U spiċċajt ukoll. Hekk ittella xi ħaġa isek tippretendi jkollok il-likes. Inti jekk ittella xi ħaġa inti. Ejja, daqshekk biss għamlu li likes. Ittina fastidju l-ħaġa li irrid noqgħod isni mhux skjaf tagħha ta' ma. Kellek naqra pressure. Kont tħoss il-pressure. Ma tgħid ngħid tal-fej. Jien ħanoqgħod hekk biex noqgħod nistenna l-likes m'għandix dara dat mor tajjeb. U isniet ta' ħin. Mbagħad inti tħoss li tittamel il-likes il-ħadd ieħor. Ma mhux hekk, trid nagħmel likes il-ħadd ieħor x'dak għamilli dik għamiltlux u tseri u tħallt dit dilemma. U jiena nħobb nkun tranquill. Ġifieri l-argumenti nefithom jien dak it-tip. Ma ħobbx n-argumenta hekk m'hemm bżonn. U neħħejtu kont. Mbagħad neħħejtu u gwadanjajt ħafna ħin iktar għalija. Interessanti ħafna għax relazzjoni li għandek inti ma' social media. Speċi orrajt, jina ġili intella ritrattu najtara da mar tajjeb, da marx tajjeb, ma' antiex nofs minuta kem ġast najtara, kem mar tajjeb da ritrattu daqsek. Ma' interessanti kif. Jien naħseb li l-lum sirna niddependu ħafna u isek ma tella li likes irrit il-likes u ċertu nies jibdu jagħmlu affarijiet li għal-validation. Biex jixxokkjaw biex jiġbed il-likes. U nibda ngħid imma għaliex di mhux naturali tagħmel hekk. Taf kif jagħmlu ċertu affarijiet ngħid imma għalfejn jagħmlu hekk daw. Għalfejn ġabu di, għalfejn biex tiġbed l-attenzjoni. Isajru bl-underwear. Jien naf, imma isma' li d-dinja tinbidel taw smajt jiena nibda nisnob ċuċċati, nibda ngħid qed nixjieħ jien jew ma nafx. Hemm xi ħadd joqgħod jisma' xi ħadd ieħor jiekol. Xejdulhom dawk l-żemmar. Ġiet persuna taħdem magħna. Tsejjer ekku. U bdiet li din qalt li lejlandi dan il-recording noqgħod niekol. Tara xi ġifieri toqgħod tiekol jien. Qalt li qalt x'hawn min joħobb jisma' xi ħadd jiekol. Tmeċċlaqgħu hekk qed telgħin ġifieri. Qalt li jew tiftaħ xi pakkett jew. Ma jistax nifhimha nibda ngħid isma' jiena qed naħseb b'moħħi mhux b'moħħ ieħor. It-tifel tiegħi jien dejjem għadta ħafna semmejta. He's ADHD. Jara videos. Per eżempju, taf li xkun qed jaqa' u jinkiser. U jħares lejja u jgħidli jew hekk affarijiet hekk jgħidli mami, it's so satisfying. Tara, għax jien hekk qed ngħid naħseb moħħ, kif taħseb moħħ għat-ieħor nibda ngħid ma nafx. Jiġifieri maħniex ħanarawk tagħmel video tmeċċlaq u hekk. Le, jiena qisni maliex x'inhi l-ħaġa, ma kif qed tgħid inti, kulħadd għandu bil-forsu. Il-ġismu tiegħu. Jekk daw il-videos eżatti għaw is-suq għalih. Bil-forsu. Minti bdejt fuq il-palk, meta kellek jien kelli dak l-ilma suq. Pero inti jisek ikolli ngħid bċikka qisu spiċċajt fuq il-palk. Ejja, ara, ta' konna żgħar.
Kont nab il-futbol, nab il-water polo, nab il-darts, ħafna sports minn ħaġa l-oħra naqtfu, li sa kwaħat kien hemm nisu għajnejdu 60 ma ninżażuh, kwaħat jagħmel kollox huma. Pjaċir. Konniex ħafna minn hemm. Konna dal-sports ta' barra ngħidu hekk, physically. U kelli ħbib tiegħi jiena kienu jagħmlu il-pageant tal-passjoni. Nisla, konna nagħmlu il-pageant, dejjem l-istess waħda. Kull sena ġifieri l-istess li titallem il-linji bl-ammen. Daw kienu jmorru hemm. U jiena xi dwejjaq ġewwa. Taf kif magħluq. U kienu ma insomma kont immur, mbagħad kienu tawni parti darba ta' soldat Ruman, ovvja, twil Ruman. Daqshekk. U mbagħad il-ħaq ċentuljon, insomma. Promotion. Seta wara. Għax ċentuljon ma sax jiġi kont ikun lonġinu bajn waħda. Ġifieri kombinazzjoni. Mela, ma sax jiġi għamiltejn ikun bajn waħda u fl-aħħar qatra dem u salib u jisir meraklu. U di dejjem tamela konna mmorru hemm aħna iktar biex jien għall-anqas. Dakinhar tagħmel sewwa ta' il-play, ma jkun hemm ħafna tfajliet u dan ta' kif pjaċir tmur hemm. Ma bat qalu li ħanagħmlu kummedja u speċi hemm parti għalik qed ensa. Mhux hekk qed noqgħod nistudja u nitgħallem il-lines jien, għedtulhom li jisfurzaw. Għax dak konna nkunu fl-imkien ħafna minnhom. L-aħwa Bonello, nselmilhom mill-isla din 5 taħwa. Daw kollha involuti kienu jkunu. Sorry. U insomma biex ma jgergrux, qedtehom hija, all right, mela. Kif dawn il-parti ta' maġġur tal-pulizija għax twil, allura dejjem isek hemmhekk. Stereotyped. Kienet dejjem hekk jiġri. Ma dik kienet kummedja u kelli 4 battuti li meta bdejt nara n-nies jitqu jien jieħdu pjaċir, meta tlajt fuq il-park. Il-park u qed nagħmel daw. Batt nżid mill-ewwel, battek ġifieri. Għadlib ġifieri, bdejt nżid. Tu pjaċir, daħ. Bdejt narhom pjaċir, qed tali qed jagħmlu hekk jien. U bdejt inti hekk. Għadlib jiġi naturali nara fuq il-park. U kif spiċċajna ħadd pjaċir, ġifieri daqshekk qed meta nagħmlu oħra. Daqshekk imbagħad isu eħħukjani illi mbagħad tlaqt il-futbol ġifieri. Imma taħseb li ħanajdilek bl-Ingliż you are born a comedian u mhux you become a comedian. Għax inti kif qed tirrakkonta ġifieri tlajt fuq il-park u għax aħna nafu li meta tkun comedian iċ-ċajta trid tajda eżatt hemm il-ħin, hemm it-ton, hemm il-ħarsa li kważi kważija naturali. Ma naħsibx tista' tallima għaliex ġieli jkun hemm battuta li tibda tgħid imma għalfejn iddum, għalfejn hekk. Dak is-split of a second li titlifa. Tittarmi, mhux tarmija kważi, battuta titlaqa. Ma tix tistressja, ma tix tisforza. Kulħadd għandu stil ta' komedi, għax hawn minnu physical hawn minnu ħadd għandu stil. Jiena isni nagħti dik il-battuta mu wara hekk, pup, nitlaqilek ngħidilha. Bla effort. Bla effort. Għax jekk tagħmilha l-effort ma tiġix taddaħ. Eżatt, irrovina. Ifri minn dak iż-żmien jien mbagħad isni tlaqt all out. Qed tissa park sabiħ u ġobni. Issa mistħi ħafna. Għadni naqra, ma qabel kont ħafna nistħi ġifieri. U l-park isu titla fuq il-park imma u tinbidel. Xi ħadd ieħor jien ma nistħix. Taf kif? Nisni mhux jien nista' nagħmel li rrid fuq il-park, inħossni free. Allora kien itani il-libertà qisu l-park li nsir xi ħadd ieħor. U mbagħad kont nikteb u minn play għal play, imma mbagħad kont laki jiena ħafna. Illi rridu kien hemm qed issir xi music l-Istitut Kattoliku dak iż-żmien, u rridu xi extras, mhux extras, kien speaking part żgħar. U kien hemm waħda taħdem magħna qed nagħmlu play flimkien, Ruth, nselmela. Għalt isma' għaltinna għandhom bżonn xi hekk tgħidu ftit lines. Morna u l-Istitut Kattoliku dak iż-żmien kien mis-sala tal-isla aħna tas-sede. U morna u tawni parti kważi prinċipali li kienu. Kienet għaliex fil-parti prinċipali tal-ewwel att kien Karl Bonaci. Kienet jieħu sem. U t-tinjat kien it-tifel tiegħu, allura bħabba t-tul
Għek kont laki, ħabba l-istess tul, mela li kastjawni. Il-lami. Il-tifel tijaw 25 sena wara. U f'dil play kien hemm Lino Grek. Is-surlin. Illi jien mortem ma kellix stage rules, ma kellix taf kif, aħna l-isla konna, jesna namlu l-ridu. Mux namlu l-ridu, imma esek fajjar battuta wara. X'dej tagħmel? Lew, jena, dil play kienet naqa serja, ma stajċ ġifiri nizviluppa il-komedi, dik kienet naqa serja. U Lino kien jibdej l-isma tiċċaqlax meta tkun hemm. Tagħmli xejn meta tkun hemm. Dejt iżiċċi linja l-emmolaw? Le ma stajtx kienet, għax dik kienet musical, barbecue music. Imma mbagħad kellhom play oħra u Lino speċi għajjat li qalli biex nieħu sem. U jiena qed nara taf kif Lino Grek xi ħadd li għadni sallu minħobbu. U dik kienet komedja, tani dil-parti u jien bdejt nitfaw nżid, le u jwerżaq Lino. Min jafu jaf kemm kien strikt Lino, ġifieri għas iżidlu u. Għax jekk tgħid u, tibda tara hekk. Berra għajneħ bil-ġemp. U kien iżomni hemm u naħdmu, jitlaq kulħadd u naħdmu. Jgħid li tiflaħ it-tieni iktar, inti flaħt. U qisni għamilt xi 4-5 plays miegħu kontinwi, waħda wara waħda u dejjem jiddaħħalni. Taf kif isu għaġinni. Kemm sabiħa ma meta jkollok tiltaqa' ma' xi ħadd li vera jemmen fik u vera jirnexxielu joħroġ l-aħjar. U l-battuta tiegħu għadni nisma' għax ikun fil-ġemp tal-park tibda sejjerek għat-timing, mexxi, tħallihom xi tilfu l-attenzjoni n-nies kien jgħid. U jsek iddaħħalilek hekk fis-sistema. U l-battuta armija, tistrazzjaħi. Mbagħad tiġi tiegħek isa, daf kif toħloq l-way tiegħek. Sabiħ. Ma mbagħad minn hemm morna One Star Hotel, television, mbagħad ġew waħda wara waħda sensiela wara sensiela bajt għaddej. Sakemm wasal. Salum klassi. Klassi għalina. U jien kont nippreżenta wkoll u ġifieri in between. Nippreżenta programm niddariġi u niffilmja kamera. Ġifieri isni kollox niddeffes, għax nħobbu x-xogħol. U mbagħad wasal klassi issa naħseb. Kemm ilu? Ara tagħmilili. Xi 14 sena nassumi, jew 14-15 sena mill-ewwel episodju ta' Klassi għalina. Lallu. Ġifieri ma qbajniex. Qabel ma sirt nannu ġifieri. Ożgur. Bdejt. Ożgur. M'għadniex dejjem għax nagħmlu season, per eżempju, nieqfu. Issa tagħmlu żomm, ġifieri u issa Klassi għalina naħseb theater sar u movies. Eżatt. Issa bħalissa naħdmu film. Okay. Mission Possible. Working titles issa ma sibniex għax għandna xi bismijiet qed induru magħhom. Daw anke 14 sena jibqgħu fil-klassi. Mela. Għara jiena bħal teacher fallut żgur. Għax ma talmu xejn. Xejn ma talmu, ġifieri m'iniex tajjeb bħala teacher. Għax dejjem xi huma flok jaħdmu imorru jirreġistraw jridu jiġu għall-klassi. Bekk, ġifieri. Ħadd ma qed jaħdem minnhom. Għalfejn taħseb imma vera ħadem dan il-formula ta' klassi, għax vera jħobbuh il-Maltin. Iva. U ilna ma nagħmlu ġodda u xorta fit-triq jien kull jum xi ħadd jgħidli kull jum. Jien naħseb fih 10 karattri, 10 studenti. Naħseb b'xi mod in-nies jassoċjaw ruhom jew ma' dak, jew ma' ieħor, jew joġbu dak. Ġifieri xi ħadd tolqot. Taf kif l-iskript tajjeb ukoll, l-atturi tajbin. Għax kif kondet ngħidu jekk ma jkollok skript tajjeb ma tasal imkien. Issa aħna għandna l-fakultà meta nikbu l-iskript li neqgħu nbidlu sal-aħħar. Għax ngħidu dil-battuta mhux
x'namlu floka, taf kif nippruvaw nirfinaw kemm nistgħu. Jiġifieri anke meta nagħmlu play, hekk nieqpaw sal-aħħar nippruvaw taf kif tħossdi naqra mhux soda bħal oħrajn. Allora naħseb il-fatt li kulħadd jagħti l-kontribut tiegħu wkoll. Naħseb parti mis-suċċess, ma nafx imma popolarissimu wara da snin kollha ulna ma naħdmu ġodda ma nafx kemm. Jiġifieri għadu popolari. Issa nagħmlu film u jista' jkun mbagħad jinqasam f'erb' episodji wara għat-television. Okay. Tajjeb, film ħansalvaw l-Ewropa minn diżastri kbar, ġifieri. Għax aħna nagħmlu li rridu fil-films. Morna fi żmien l-assedju darba minnhom ġifieri bit-time machine. Morna nsalvaw il-Lavallet għax irrovinajna l-istorja għandna stess. L-assedju tlifnieh maħabba fina x'morna. Ma kollox jaċċettaw fil-film. Klassi kollox jaċċettaw. Morna labu l-Olympics. Aħna morna labu l-Olympics ir-Russja. Film ieħor. Ma isna klassi aċċettati. You get away with it kif jgħidu bl-Ingliż. Imma naħseb bajna flimkien għax it's fun. Anke aħna bejnietna sirna familja ta' kulħadd jgħidha li imma 14-il sena iż-żewġu ma nafx kemm minnhom, kemm xi 13 il-tarbija twildu. F'da żmien kollu. Sirt nannu int? U jiġifieri u ssir imma jsiru parti minnek ukoll u ħafna drabi meta ndumu nagħmlu xi ħaġa timmissjom. Ċuċati nagħmlu bejnietna taqbad ma' dak taqbad ma' li ħorax. U inti naħseb inti hemmhekk terġa' wkoll ikbar minnhom mhux vera. Żgur. Allura rġajt tinduna li rġajt sibt ruħek f'rwol fejn inti responsabbli qisu għal kulħadd. X'darba l-ora kont qed tgħidli wkoll li ġieli meta tkunu qegħdin tagħmlu play tibża li ħadd il-kliem li ħajużaw ħajkunu naqra. Mhux b'sata x'inhi l-kelma vulgari. Ikunu naqra żejda. U inti ma tantx taqbel magħha vulgarità żejda. Le. Issa, mux nibda ngħid bani jidhom isma' jien ikbar minnkom, mela jaqbdu mija ġieri għax-xieħ u hekk. Imma mhux għalhekk għaliex isni jinħobb nimxi ma' żmien ngħid bil-forsi nimxi ma' żmien. Biss ma nkunx irrid jien li waqt il-play xi ħadd jgħid kelma ħażina, pastaża, whatever. Li wara l-udjenza tgħid x'qaltlu dik, x'qalla dak. Hekk top stage jak, ġifiri flok etnejt kem tħaddu dik il-ġok, etnejt xqalet dik, xqalet dak. Dawk ta' jien man kunx irrit, għax min ġara l-plays ta' għana, l-plays u 16. Ġifiri ikunem paroli li klim li dana, għaw li ma tejdux fuq il-television, biss mem xejta barra minnaw, mux li neqpaw Inti ma tridx tixxokk, inti ma tridx il-popolarità għax qed tixxokkja ċertu lingwaġġ li qed tuża, inti trid il-popolarità għax il-battuti kienu tajbin. Inti kultant taqla f'widak biex tagħmel battuta tajba, mbagħad infotti ngħid jien għax xi ħadd qal kelma mhux floka. U aħna il-karattri ta' klassi hemm ċertu karattri li jixirqulhom, jgħadduhom jekk jitkellmu naqra baxx. Hemm karattri oħra le. Skont il-karattru tiegħek taf kif inti jien ma nistax nitkellem qatt bħala teacher. Jiġifieri ġieli nibgħathom isaqqu l-ħass. U mbagħad, all right, ġifieri. U għax imma skont il-mood, it-tempo tal-istorja wkoll. Imma niddejja illi aħna minnu fid-dinja tagħna dejjem biġġielda kontra ċ-ċensura li ma jiċċensurawniex biex inkunu iktar liberi. Biss kultant naħseb illi marru naqra over. U issa tgħid imma di tad-daħ għalfej mur tem speċi taf kif iktar biex tixxokkja kif qed inti biex tiġbed iktar attenzjoni. Ullu kif in id-dinja kulħadd irid l-attenzjoni. Issa kulħadd jiġġielek għalija. Iva. Is-social media u bidlet kollox. F'Got Talent inti għamilt 2 seasons. Kon judge Got Talent. Kon judge. U dejjem kont tara kif tbenġel l-kliem ħelu jekk. Jiena meta affiċinawni speċi jiena il-good judge, il-judge it-tajjeb, kif mhux il-kattiv. Kattiv.
Lemma, per eżempju, ħana konna l-ewwel sena kien hemm Howard. Howard ġifieri ma jiddejjaq xejn, jaqbad u jgħidlek isma' inti m'intix tepa fuq il-palk inżel. Bum. Jiena ma nkunx nista' nagħmel bħalhom. Mhux fin-natura tiegħi li. Allura nipprova nsib xi ħaġa pożittiva f'dak li jkun kek m'għandix taqsam, imma nipprova nsib xi ħaġa pożittiva u ndawwer u nimbenġilha. L-ewwel ħaġa ma tinix in-natura tiegħi li ngħidlhom intix tajjeb. Terġax titlabu. Probabbli tħoss dik ir-responsabilità ta' parent. Għax nibda ngħid, da għandu ommu missieru. Għax semmejtili di. Għandhom it-tfal. ħatweġġa forsi għax parent ukoll. Anki jien tiffastidjani ħafna meta fuq is-social media bdew jgħajru wara l-keyboard jgħajru jien naf meta tara Eurovision jew xi festival. Hemm ċertu nies narhom qegħdin hemm jien biex joqogħdu jgħajru u jgħaddu żmien bħadd ieħor. Imma orrajt tikkritika jekk m'intix m'għandek song tajba, m'għandekx song tajba jew isma' leħnek mhux tajjeb. Orrajt. Imma mbagħad jibdew jikkritikaw għax mur intamel ġimgħa ma tikolx u mur dawk mhux żejda għalfejn ħassrat u weġġawhom hu. Għax jiena taċċetta kritika jekk forsi jiena ma għalix tajx tajjeb u jgħidu li jismaħi, ma konx tajjeb ta' rajt, għandek punt. Pero motu. Ma twax tgħidli għax jinna għax uħxon, jew għax żejjed, jew għax għandek il-ponot. M'għandhomx jaqsmu. M'għandhomx jaqsmu. U għedin hemm biex iweġġaw, biss. Għaw minn, mbagħad issib wieħed jew waħda ta' jibdewha, u mbagħad tkompli. Imma nibda ngħid min jgħidaw l-affarijiet. Ħossu sodisfattek għax joqgħod jgħajjar ma wara l-keyboard. Ma nafx. Darba konna qed nixtru jienu Dajen. Issa Dajen naħseb tafx the most sweet person li teżisti. Ma tistax tkun iktar hekk għax ħelwan dal-paċenzja ġifieri. U morna nixtru xi ħaġa tal-ħwejjeġ kien. U ġi dal-individwu insomma beda jgħidli ħaj Ray proset waqt Got Talent kien da. Waqt Malta's Got Talent. U Dajen issa ħatfitu. Hekk, għallu proset qed jogħġbok issa l-programm. U jien Illa min. Qed xiġrala jien taf kif mhux soltu. Mhux soltu. U kif riġna traġġala jien. Kif għatli dak taf kemm jgħajrek. Taf kemm qalalek fuq il-social. Għax ma narax social media. M'għandekx Facebook. Eżatt. Issa, luckily ma tantx kienu jaqbdu miegħi, luckily. Forsi kont il-good guy jiena. Għalli ma dak taf kemm x'ismu għalli ġi qod jgħidlek process issa tal-programm. Qed tifqet. Strara naqra jien ħbew hemmhekk mbagħad qisek meta tkun face to face. Face to face mod u hawnhekk nista'. Għax inti bniedem pubbliku għal nista' ngħajrek. Ma nafx, isni it-tieni fajn issa jew kif qed ngħidlek għax kbirt u jew għax ġenitur, imma ħafna minn dawn li jkbu ġenituri wkoll. Naf kif? Ma nafx, jew jisfugaw forsi naf tkun stressjat u tgħid tħanaqbad ma' daħħa jew ma' di u noqgħod ngħajjarhom. Ma nafx. Ma nifhimx. Jiena naħseb ngħidu kemm ngħidu dawn l-affarijiet xorta ħajibqgħu. Bullying. Jiġru sfortunatament u jiena min-naħa tiegħi ma tantx nipprova ntihom enerġija, jiena dik li nagħmel. Isma' laqbad li fuq Dajen, inti ilek 15-il sena issa ma' Dajen. Mela. U kellkom COVID wedding intkom. Iva. Ġifieri kemm kontu ilkom flimkien meta deċidejtu tiżżewġu kontu ilkom 10 snin flimkien? Mela. Għax COVID issa ilu 5 years. U xorta d-deċidejtu ġifieri. Meta t-sistemma di tħares li blikra għax il-proposal ma kienx kif suppost. Għalfej. Meta naraw film u xaħat jipproponi jinżel għal-kubtej. Fuq xi bridge New York u hekk x'ġara. X'għamilt int? Għax aħna konna ngħixu flimkien, tajjeb, u konna għadna, happy, kollox perfetta li jgħin kien. U jenet, ma rridx nċaqlaq xej. Winning team ma tbiddillu ġej. Taf kif, isni
mux marriċ niżżewweġ ta' imma Kont tajjeb. kont qegħdin eżatt kollox sew perfett jiena ma nċaqlaq xejn ma mmurx jinxija jew. Ma nħux nifs. Eżatt kollox taf kif. Aħna il-relazzjoni tagħna ġiet vera sempliċi. M'hemmx komplikazzjonijiet, m'hemm xejn. Kif tħobba mint l-affarijiet. Easy going. Bobba. U dejjem mbagħad kienet titfali isa nisma' għax tilaħ ver ma aħna qegħdin tajjeb x'għandna ma jekk jiġrilek xi ħaġa u jekk jinqalak każ ta' sprar jew fil-fatt vera għax mbagħad ġrali hekk. U qedtila allura qisni jiena qedtila malejja okej ejja niżżewġu sort of kienet mhux taf kif dak il-proposal. Kienet waqt diskussjoni isa. All right, niżżewġu. Mhux hekk ta' ma jekk tirrakkuntaha mhux hekk kienet jekk tgħidu all right niżżewġu. Niżżewġu xorta. Xorta le mhux hekk kienet speċi ta' Għajdilna kif kienet. Ejja dajjem nistrid niżżewġu. Kellek ċurket? Le. Mela ma jfod. Ġekem f'idea. Ma dajjan jiena nżomm. Kien ilu f'idea. Mux tixri liħor, xaffarijiet daw. U allora jisa biex tiġbit li saqajja u naraw xie film, ġaħat tizem jara xie proposal. Tamillek hekk. That must have been nice. Femċi, nubat iż-żawġna 2020 li kienet eżatt xi ġimgħat qabel nizlet għal 60 persuna. Għax kien isula u kienet għaddiet isa mbagħad irġa' ġiet is-second wave. U kellna biċċa xogħol jibsa biex niżżel għal 60. Daf kif għax jinnaf ħafna, jitaf ħafna. Qegħdin nitkellmu 30 persuna għax imbagħad ingest tu. Eżatt. U li għamilna ma krejna farmhouse li kelli xi 7 bedrooms kbira, klejni għamil ħamis sal-ħadd. U di kellha area kbira u minna t-tiċem. Fil-morna waqt li qegħdin hemm, dak iż-żmien kont qed nagħmel Monta's Got Talent, allura kien hemm li jieħdu ħsieb id-dawl tal-programm u l-kru ta' Got Talent kienu kollhem mistinnin ġibthom hemm jien jorqdu fi kmamar u kulħadd dak ġej jagħmel hekk, dak ġej jagħmel hekk u jieħdu ħsieb huma aħna fil-pool. U fil-ħaġi għamlu l-barbecues. U fairy lights u asnaf ma minnix. U dik, tgħidilhom dajen, isma' nagħmlu hekk, nagħmlu hekk. All right. Dawka, isom, il-dak tagħhom kienu, jafu l-kulħadd u ramajna sound stage u da. U bħadġew jisnu z-zaffina waqt it-tieġ. Insomma, mux suppost, imma bizna 60, imma ġibna z-zaffina ġew balla kantanti li kienu kantaw f-X Factor. Terġi kolla għadu jikamlu n-number taħħom, għamlunna l-fireworks. Kenna tiġi vera sabiħ. Għajmin kienu kolħat seated, kien bla bar dak izmin, ġiblek id-drink, il-waiter u li kien seated. Ma xorta kien sabiħ ħafna. Kien speċjali naħseb kellu. U bat għamiltela, għax ira zawġitna. Mela. Zawġitna ġifiri ma kienx legalment, għax legalment iż-zawġna fil-ħodu aħna, ftakar is-sibt. U ira fil-għaxija tamer Master of Ceremonies, saf kif? Bistiġġietek fil-ġemp fuq it-terf kien sabiħ. U jina, biċċa fettejt isma daw ħajna u jekk hawn xi ħadd li jitkellem li mhux favorizmi jitkellem issa. Jiftem ma tal-klass jagħmilna sketch. Ktibtilhom. Kien jistgħu dajen. Ktibtilhom sketch int biex dak il-mument. U ma nafx minn beda minnhom. Isma' ħoj u għamilna ġifiri jena kena. Kellek il-battuta l-lesta. Battuta ta' xi sitta biss. Il-lami. Nafx ux Trevor għam l-ewwel. Trevor li għam il-parti ta' Terence. Terence għej karattru u għam le dak tiegħi. Ġifiri. U dejma għedek. U li ħanajja ħammarru menna xini tinġib il-regal. U kħad beda jitħaq speċi u dejma. Binti tħaqo isa. Imma ek, it was funny. Kenna tiċħello ġiviri, għas xisima, naħseb ira kienet taf bija. L-ira għettela, ta' ma għajdilix. Kien vera ek, tiċ cool għanejdu ek. Uħat ma libes takkuna u ek, kien kollox il-bis ta' sajf, għax kien August. Hoppint, kollox, relax. U fuq l-invitu koll ek. Tiġux libsim takkuna, ċat, għax ħankunu fuq it-terf, you know?
Ħodu pjaċir. Yes. Jiena Issa. komplikazzjoni tidejquni, kollox għad-dritt. Fil-fatt issa inti il-futur tiegħek għalija. Ħadd ippruvaw tagħmlu nofs ħajjitkom hemm u nofs ħajjitkom hawn. Xi sentejn ilu xi ħadd beda jitkellem għadajn waħda li taħdem magħna magħha insomma, omma xtrat post għalija għalli u dejjem tħobb ħafna is-siġara u l-forest, in-natura ma siġar li iktar hekk, tara siġar fjuri. U għalt li isma' taw xraw post għalija, għalt li titu morru naraw post. Jina dejjem, mhux naraw morru. U tlajna insomma 4 tim, għamilna xi kuntatti m'4 ġenti juruna hekk fl-erja fej qaltilna din is-sinjura Ġiżel jisimha, nirringrazzja għaliex erja vera sabiħa u sejf u qegħdin ħdej Bosko. U tlajna u qed naraw il-postijiet u f'daqqa waħda ġifieri rajna wieħed vendek, rajna aħna u mixin għalx daw sabiħa triq kollox sabiħ. ċempilnilu dak il-ħin meta konna sejrin mal-aġenti ġifieri mhux titru l-aġent. Dak għallinna niltaqgħu fis-satej, għandna fis-satej dejjem kif rata qabdet tikbi. U dak għalli, koza, ġiġralet lu ħedi, Feliċa, ta' jekk tikbi. Waħli tuli bil-ma, nastajx nġebbidlu. Għaxba għalli jizomlu ma' prezz. Nettila maqdar naqra għaz nifragaw xaħġa. U kif raqda sekk għal li rrid bil-fors di, love. U sibni għazat, perfetta. U għandkom il-retirement plan. U xtrajnija, issa rranġajnija, ġifiri, u nitilaw, issa t-namlu jizna 4 ġimatem, 4 ġimataw, skont iż-żmien għax. Mbagħad għandek Oktober, November, December. Biżi ħafna u mhux hekk. Ma fis-sajf nitilgħu ħafna. U t-tfal jitilgħu il-ħin kollu ġifieri dejjem hemm xi ħadd tad-dejjem taf kif imorru. Ħadd għandu ċavetta u very relaxing ħafna. Relaxing ħafna. U n-neighbor Ben Kamil. Kombinazzjoni. Alla jista' kollox. Ben, il-kontra tiegħi joqgħod juri kollox dak, staf kif. Dak tella filmat meta xtara l-post. Aħna xtajna qablu. Den għalt li isma' għalt li jara naqra da Ben, għalt li qed titella nsellim minn ħabib tiegħi ħafna Ben. Nice guy. Għalt li di mhux it-triq tagħna. Qed ilek tidher ta' jesa t-triq tagħna. U dik ċemplet, għatlu Ben inti daw xrajt Santo Pietro. Għalleħa, għedha ħdejk aħna. Ħdejja, ġifiri, iżu bot ta' 4 grams tal-futbol, so. Maċ hemm il-bot minn xulxin. Imma, next lu. Għala naqra. Għaxum bad dispeċi bidej li taf xi plamer, taf xi jek, allora bdejna, jinkon ġa bdejt. Eżatt. Isek u għed jgħid il-liħor. U għanna ċett tal-komunità hemm Maltija, għax hemm ħafna issa fl-erja. U kulħadd jibgħat isma' taf il-xi ħadtek, u ħadd jibgħat da tajjeb da. Dat mux għandu zommali. Ħafna, kif? Cool. Proset, jiena nawguralek li jirnexxilkom isibbu l-ħin kollu li kolkom biex titilaw. Imma meta nkunu naħdmu ħafna. Mela, imma bat-pattu, meta tmorru hemmhekk. Naħdmu ħafna għax bla nifs minn ħaġa l-oħra tipprova ddaħal jumej f'waħda biex tpatti. Isma' Rej, oġbok dal-ewwel podcast tiegħek ġifieri, ħadd pjaċir. Ejja, tajja. Għax għaddinna l-ħin, ġifieri. Bis-serjetà. Mela, għaddinna over, naħseb. Xalu kaza, jena nisnet nirranka, xin magna diesel, ta' nibda bil-motu niqpa sejja. Ta' ħadd pjaċir. Ejfa, ta' d-dejta. Dak lawa. Proset. Naħseb to be honest, sirna nafu naqra, jiena personalment sirt nafek ħafna iktar. Għax vera, ili narak ħafna. Through media jisek tkun tafu. Ma konċ naf ħafna dwarek, issa anke nispera li ċerta jiena n-nissa d-dar, ek ħajajdu għara. Rej għamelek. Nisperaw, sabiħ kien. Jiena qabel ma titla għandi xi affarijiet għalik. Ejja. Tkunx ġejt għal xejn. Mela, għawek għandek fuiħa United Colors of Benetton grazzi lil Taġbix Perfumery. Proset. Għawek għandek xema ħelwa forsi tellaħas għallija miegħek grazzi lil Valletta Glass. Proset. Għanna u kol fl-ixkun imbit grazzi lil Aroma Divini. Ok. Namen naqra spazju.
Għawek għandi naqra, mela, kafe Kimbo. Tajjeb, għanna l-kafe. Tħobbu l-kafe? Iva. Tajjeb, għawek għandek il-kafe. Tajjeb, grazzi lil Farsis Beverage Imports Company. U last but not least, għawek għandek trattament grazzi lil Majoka Spas. Grazzi ħafna, grazzi l-sponsors. Grazzi ħafna l-sponsors, ovvjament. Dimma jituk palata. Bissa ħataħom ma jisir xej. Jiviri, thank you, Ray, tal-li ġej. Thank you li l-ek ħad pjaċir, proset. Dak la, għajja ħad pjaċir u kol. Atmosfera, toħol atmosfera ħelwe, tħossu Grazzi. Jina ċerta li ħadu pjaċir u kol, n-nissaddar jarawna, u qabel ma nalaq nixtieq nirringrazzja l-sponsors personali tiegħi, il-Gebi Vella għal-makeup, Herba Ellison għal-xar, il-Morgan għal-ħwejjeġ u l-Luxona Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni. Il-podcast ta' gwida li jum iġjub lilkom minn Dacia Malta, KFC, Majoka Spas, Aromi Divini, Valletta Glass, We Are Water, Positive Parenting Malta.